Kienet lejla ta' difa li għaxa. Qamar jiddim l-isbaħ smewiet. Kollox sieket mal-plajja. Fuq wiċċi fewġa ħelwa mill-oħla fewġi. Kont fuq xifer ta' blata. Rijlejja waħda f'waħda l-mewġ ta' salu tmur. Kien il-baħar jitbewwes ma' xtajtaw, ħini u ħiemet ma' ġemba mixħut. Ġera ħsiebi lejn ħena tfuriti. Ismin ħelu tal-ħajja bla ħsieb. Meta kollox u safi mill-ħtija, meta kollox ma' qalbna jinġib. Ftakart fikom, ja xiġar li d-dellu. Fuq il-ħovor tal-isbaħ widien ftakart fikom, ja ġonna xemxija. Raba u xari, bied u sissin. U stajjirt nisma leħni darbora. Jibbi foskom kaħlani u ferħan. Nisma lani tal-bilbla fis-sema. Nisma lani tal-bidbi felħan. Jew nittarraf, nixxabbat, niġġerrab la ma naħseb fil-bot x'jista' jsir. Bla ma nqis jekk xemx tikwita wissu, jew bar taħrax li jbenġlek bħal-nil. Ftakart fikom, subin qalbinija, li għattiba ta' qalbkom ħabbejt. U kont ma'kom fil-knisja l-iskola, jew bit-tajra fuq xifer ta' bejt. O xi żmien dik il-ħajta fidejja. Ħarġt imsamra fuq tikka ġo sħab. Kont nistħajjel li naħkem is-sema, u fis-sema kont qisni ninsab. Ftakart fik, ja dar ħin jew sabiħa. Dar mimlija bl-imħabba u bil-ġid. Dar missieri, dar ommi, dar ħuti. Dar il-ħidma tal-moħħ u tal-id. Xi ħlewwa, xi tjiba ta' isem. Il-kelma tal-faraġ fil-hemm. Il-kelma tal-ħnina fil-ħtija. Il-kelma li tsassan id-dem. Ħassejt dema titkelbi fuq wiċċi, dema taħrab xrara tan-nar. Bla magħruf dak il-għena minn fuqi, bħala nefħa ta' rieħa għad-dawma. F'dik il-għafsa ta' qalb raġa lura jaħseb tiegħi. U l-ħolma spiċċat. F'xatt il-baħar Taħt qamar tal-fidda. Sibtni waħdi. Fuq xifer il-blad.